Iċ-ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Révalo. O Ġesu, żgur qatt ma nżid, iżda jinħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Kollha għandna bżonn ir-rigal tal-ħajja. L-esperjenza tal-Vanġelu tal-lum xi ħadd li jgħaddi mill-mewt. Ġesu ikbar mill-mewt. Saħansitra ħal-mewt biex aħna ma mmutux. Dan huwa l-passaġġ lejn imqaddes. U għalhekk issa li għamilna żmien nisimgħu l-kelma tal-Alla fl-eżerċizz imqazza, għamilna żmien li fih rsaqna lejn il-qrar, il-konverżjoni, ejjew nidħlu għal din il-quddiesa billi nindunaw kemm aħna midinbin quddiem Ġesu kurċifies nitolbuh jaħfrinna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li lkom ħuti li jiena dnibta ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, atina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għalina fuq is-salib. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej,
meta niftaħ l-oqbra tagħkom u intellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel, oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għand il-mulej hemm it-tieba. Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi. Ħajkunu bidnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Jiena lil mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi, aktar milli l-assisa s-sebħ. Jistenna Iżrael il-mulej, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra, u li jifdil lill-Iżrael minn ħtijietu kollha. Tieni qari mill-Littra ta' San Paolo Apostolu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet jqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-mulej. Jienu l-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħut Lażru batu jgħidu l-Ġesu, mulej ara ħabibek marit. Meta sama bl-aħbar Ġesu qal, din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja tal-Alla biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lil Marija u lil Lażru. Meta sama li dan marat, baqa jumejn oħra fejn kien, u mbagħad qal lid-dixxiepli, ejjew nerġgħu immorru l-Ludija. Meta wasal, Ġesu sab li Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet il-Ġesu, mulej kieku int kontaw ħija ma kienx imut. Imma wkoll issa, jiena naf li kull ma jint titlob lill-Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum.
Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena hu il-qawmien u l-ħajja. Min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu, iva mulej jiena nemmen li inti l-Messija li benta Alla dak li ġi fid-dinja. Ġesu ħass ruħu mqanqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh staqsihom. Huma weġbuh mulej ejja u wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-Lut qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu, ma setax dal-bniedem li fetaħ għajnejn lama jagħmel ukoll li da ma jmutx. Ġesu ħass ruħu mqanqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu l-blata. Marta oħt il-mejjet qaltlu, mulej issa beda jrejjaħ, ġajlu 4 tiem mejjet. Qalilha Ġesu, metlikx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla. Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu rafajneħ il-fuq u qal, Missier, inrodlok ħajr li smajtni, kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif qalek għajjat bleħenoli. Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li kien għamel Ġesu emnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Kważi l-esperjenza ta' dawn in-nies fil-Vanġeli li qrajna dawn l-aħħar ħdud kollha jispiċċaw emnu fih. Jiġifieri poġġew il-fiduċja tagħhom mhux fuq in-nies tad-dinja, imma fuq Alla. Interessanti. Illi llejla ngħidu, imma Ġesu x'qed jgħidli? Temminx fil-mewt? Mela mhux kulħadd jaf li minħal ħajja se jieħu l-mewt. M'għandix bżonn fidi biex jiġi xi ħadd jgħidli li jien semmut. Mela l-fidi tal-Vanġelu tal-lum f'dan il-5 ħadd tar-Randan Imqaddes fuq ix trid tkun? Jiena nemmen li inti se tqajmu mill-imwiet. Imma fl-aħħar jum, dak li aħninna nemnu sa mill-antik għax tneħħi il-partit tas-Sadduċej, dawk ma jemnux fil-ħajja li għad trid tiġi, imma aħna sa mill-antik nemnu li hemm ħajja oħra. U Ġesu jgħidilha, jiena jien, il-qawmien u l-ħajja. Meta jgħid dik il-kelma ego eimi, jiġifieri fl-oriġinal Grek, fija hemm l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Ġewwa fija hemm il-kapaċità li jingħaddi fik spirtu li hu ikbar mill-mewt tiegħek jagħti l-ħajja. Imma mbagħad iżid kelma. Min jemmen fija dan ma jmutx. Żieda. Ma jmut qatt. Għax il-Lażru irxu xtaħ imma raġa miet. Allura ħammorru bil-mod.
Aħna għal mument irridu nfiqu jew ma mmutux biex nippostponi id-data tal-appuntament tiegħi għal ħajja l-oħra għaw id-domanda. Ħammorru bil-mod. Xejdulu Marta u Marija? F'din id-dar kien iħobb jgħaddi Ġesu. L-aktar qabel jitla Ġerusalem, kull min jgħaddi d-dar tagħhom sal-lum, tara l-belt ta' Ġerusalem qiegħda ftit il-bogħod. Tara kemm tgħaddi mbagħad il-wied u tidħol fil-belt l-antika ta' Ġerusalem. U hemmhekk Lażru imut. Interessanti. Imma qabel ejja xil-ħabib tiegħek marit. Ejja xil-ħabib tiegħek marit u dil-marda tista' twaslu għal-mewt. Dil-kelma oriġinali mhix il-marda tal-influenza jew il-marda tal-kanċer kif nifhmu aħna. L-oriġinali hemm kelma interessanti ħafna. Dal-bniedem qed iħoss li għandu nuqqas. Hemm nuqqas. Għandi nuqqas ta' saħħa, għandi nuqqas ta' vista, għandi nuqqas ta' ritmu fil-qalb, għandi nuqqas ta' jiem, għandi djufija, għandi limti fil-ħajja tiegħi. Interessanti. Illi hawnhekk qed jgħidulu Lażru l-ħabib tiegħek ejja għax nieqes mill-imħabba. U aħna nistgħu ngħiduha, aħna li aħna tiegħek. Aħna li qegħdin riplejt imqaddes, aħna feruti fl-imħabba. Mhux biss id-dinja nieqsa mill-imħabba, jien feruta. Jien ferut għax ma tajtx spazju biex ninduna kemm inti tħobbni u meta jien ma nħallix l-ispazju biex inti tidħol fil-qalb tiegħi u tfejjaqni u tħobbni. Fil-fatt hawn xi ħaġa fil-Vanġelu li aħna ma qrajnijiex fil-verżjoni illi xin jgħidulu il-ħabib marit. Mhux imur għand Betanja u Marta kif kien jagħmel is-soltu, jipposponi. U din dejjem għanqlit li kurzita imma dis-sena qtajta. Għaliex? Għax Ġesu jitlaq jumej il-bogħod, issa kellu jiġi. U bdew jgħidu ħajmur hemmhekk biex ibati. L-apostli qalu melejja mmorru miegħu biex aħna mbagħtu miegħu dik is-silta li ma smajniex illum. Imma San Ġwan qed jagħmel xi ħaġa kbira hawnhekk. L-ewwel nett dan huwa 7 sinjal. L-ewwel sinjal jagħmlu f'Kana, imbagħad il-mifluġ, imbagħad l-ama li rajna il-ħatladda. L-aħħar wieħed is-7 miraklu huwa fuq il-mewt. Il-mewt mhix il-full stop għal min jemmen. Għax ma jmut qatt. U dan huwa 7 sinjal li San Ġwan jinkludih f'dawk il-jumejn biex imbagħad jgħid isma' jien ħallejtu jmut biex Lażru li minħabba fih għax ħanqajmu il-lut ħajamlu minn kollox biex lili jisbranawni, biex lili eliminawni, biex lili jaraw x'jaqalgħu fuqi u joqtluni, hekk ġralu Ġesu u tafuha din. U allura dawk il-jumejn li jippospona Ġesu, San Ġwan rid iddaħħalhom fil-kuntest ta' 3 ijiem tal-għid. Jiġifieri, fil-kuntest tal-ħamis, meta Ġesu qed jiġi tradut għaw lil-lejl tal-aħħar ċena. Dak il-lejl meta qed jiġi arrestat. Dak il-lejl meta qed jiġi imbagħad ikkundannat. Imbagħad il-ġimgħa, it-tieni jum, meta fit-tielet sija, fis-sitt sija, f'nofsinhar, ta' dalma kbira, x'in lil Ġesu jsalbuh u ddum sad-9 sija, għax dik il-blata fuq il-qabar li semmewha Lażru ħajamlu l-blata li jagħmlu mal-qabar ta' Ġesu. Imma t-tielet jum qed turi li l-mewt ta' Kristu flimkien mal-mewt tagħna mhux se jkollha full stop. Ħalla l-qabar vojt biex aħna nemnu f'dik l-imħabba ta' dan Alla li huwa mħabba. Għax Alla ma jmutx kull min jieħu minn din l-imħabba li nistgħu nieħdu minnha din l-imħabba ma tħallinix immutu. Issa.
Aħna niġu fejn il-Madonna ta' Pino ngħaddu minn esperjenzi, tlift, marit, diagnosed, il-mewt, għadu kemm jitli t-tifel. U dan jidħol f'kuntest ta' nuqqas ta' mħabba x'qegħdin f'dinja li mhix perfetta. U għalhekk hawn l-iżbalji, u għalhekk hawn il-gwerer, u għalhekk hawn id-difetti. U aħna mmorru bħal Marta u Marija, int ħabib tiegħu, kieku int kontaw ma kienx imut. Konna nipposponu d-data. Imma inti stajt għamilt xi ħaġa, għax ma ġejtx u għamilt xi ħaġa. Ħatta bir-roundabout, ħatta domt ma ġejt, kieku l-ħaqtu. L-iskużi li nagħmlu aħna. Ekku lili bħalma qal il-Marta u l-Marija, imma inti temmen. Imma inti temmen. Imma aħna nemmnu. Nemmnu f'dan il-kuntest kbir tal-ikbar misteru oqla fuq l-istonki u fi Grizmejna li għandu l-bniedem. X'inhi dejn li żmien huwa hemorraġija tal-ħajja. U jien inħossna qed immut. U jien inħoss li kull ġurnata hija mislufa biex ninduna li jien ferut, li jien nieqes, li jien mejjet, li jien ferut mill-imħabba. Ħafna drabi jekk inġibuha l-imħabba, qalb li hija minfuda, bivleġġa, għaliex aħna mbagħtu minn dan. U Ġesu tela fuq is-salib, għadda minn dik id-daqqa ta' vleġġa, nifduh biex jien u inti nfiequ. Marru ħdejn il-qabar. Issa kien hemm diġà taħsir tal-umanità li naraw madwarna. Kien hemm diġà taħsir ta' dawk l-4 ijiem illi juru id-dnub ta' dawn l4 ijiem li nagħmlu hawnhekk taħt il-ħakma tax-xitan għal-minażel li jibqa' fid-dlam. U dak il-ħin infaħrek missier għax inti ġa smajtni. Infaħrek missier imma da se nagħmlu biex dawn jemnu. Għax naf li Lażru se jerġa' jmut, imma meta mmut jien nitla fuq is-salib u dakinhar immut biex ħadd ieħor ma jmutx. Issa Lażru ma jerġax imut u inti ma tmutx iktar, imma inti tibqa' tgħix għal dejjem. Araw is-sabiħ li ħanejxu fil-ġimgħa mqazza, l-ikbar ġimgħa, iż-żmien qaddis tal-Għid, fejn qatt tinstema' li xi ħadd kieku araw il-breaking news. Importanti li kellu flus biex jordom kemm irid nies, imma bil-flus xtara l-mewt. Fejn qatt tinstema' li xi ħadd ħalla l-qabar vojt, Lażru oħroġ, hawn l-eżodu, oħroġ mill-vizzji tiegħek, tibqax flejt tal-iskjavitu, oħroġ, tibqax hemmhekk f'dik l-art mal-kumpanija ħażina, tibqax f'dak id-del tal-mewt, oħroġ, ħalli warajk, anzi jekk għadek marbut bil-faxex, ħollulu l-faxex. U qed jgħid lilna Ġesu, jekk tafu li hemm xi ħadd li ma jistax jimxi u baqalu l-faxex minn rasu sa saqajh, dak li Ġesu feda minn rasu sa saqajh għax fuq rasna poġġejna l-irmiet u f'ħamis ix-xirka jsir il-ħasil tar-riġlejn minn rasna sa saqajna, ejja nħollu dawn il-faxex li qed ikidduna biex ikollna l-paċi fil-qalb tagħna biex nimxu lejn Kristu. Ejja nħollu dawn il-faxex il-ktajjen tal-vizzji li qegħdin jorbtuna mal-bniedem il-qadim, mal-ħajja tal-passat, mal-imod ħażin tiegħi. Oħroġ Lażru. U ħafna jemnu. Temnu inti dan, di mhix storja, di mhix ħrafa, din ir-realtà li tidher fl-ikona tal-Madonna ta' Pino. X'hemm taħt il-Madonna? Il-qabar vojt. Dak li Kristu għamel meta waqqa l-ġebla biex ħalla l-qabar vojt, għamlu għal Marija. U għax għamlu għal Marija waħda minna qed jagħmlu għalina, għalhekk il-Madonna ġiet ta' Pino qalet 3 Ave Marijiet għax in-nies barra insew lill-Alla, insew li hemm ħajja oħra, insew li rridu nagħtu kont lill-Alla, hemm barra nsew li wara din ħajja hemm ħajja oħra għal min jemmen fi Kristu. Insejna li l-mewt mhix full stop u jiġu jgħiduli għax Fader ħadd ma marru ġie u żgur kemm hemm nies eżies li nixtieqhom qegħdin miegħi llum, imma jien naf li qegħdin ma' minnu l-iktar għażiż ma' Kristu. U fejn waslu huma
naslu aħna għax Kristu għal-imħabba u l-imħabba ma tmutx u min jgħix għal din l-imħabba u jieħu minn din l-imħabba la l-eżistijak u laqqas int la dawk tal-bieraħ u laqqas dawk ta' għada li jmutu u dawk tal-lum. Temnu inti dan li jien il-qaw minnu l-ħajja jgħid Ġesu u min jemmen fija dan ma jmut qatt u qatt. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem fomm il-profeti. Knisja waħda, qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma' mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nitolbu l-Ispirtu Santu li fuq smajna fit-tieni qari. Jekk xi ħadd għandu fih l-Ispirtu, l-Ispirtu jammar fikom għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba dnub, imma l-Ispirtu u ħajjitkom fl-imħabba. Jien nitolbu l-dan l-Ispirtu. Tolbuk għal-Papa Ljun, għall-Isqof tagħna Anton, għal dawk is-saċerdoti l-lajċi li qegħdin jippritkaw f'dan iż-żmien prezzjuż fejn il-Knisja tiftaħ it-teżor tal-kelma biex il-kelma tmissil qalbna u aħna nirxu xtaw qabel ikun tard wisq. Għal dan nitolbu, ismana. Id-dinja għandha bżonn ħafna paċi. Mhux nies li jigdbu u jagħmlu deċiżjonijiet żbaljati biex ibatu ċkejknin u l-fqar u l-emarġinati. Id-dinja għandha bżonn nies li mir-riżorsi li għandha jipprovdu l-min m'għandux jiekol, mhux it-tellieqa għall-armamenti u l-qirda. Hekk biex int mulej li tlajt fuq is-salib turi li inti tlajt hemm fuq biex tħabbeb is-sema mal-art, nitolbu ismana. Nitolbu għal dawk li jiġu tapinu fosthom kull wieħed u kull waħda minkom. Ekku jiena niġi ħdejn Ġesu ngħidlu, jiena marit, il-ħabib tiegħek marit. Nieqes mill-imħabba. Madonna, jien marit, nieqes mill-fejqan li għandi bżonn fil-qalb tiegħi. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Ommal. Bidejja nitolbok mix slidin qalbi
jien inħobbok imla li l-ħajti mulejja tiegħek jien. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ħati widen għat-talb tagħna bis-saħħa ta' das-sagrifiċċju naddaf lilna għaddejja tiegħek. Aħna li minn għandek ħadna twemmin tal-fidi nisranija bi Kristu Sidna il-mulej magħkom u nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bħala bniedem veru beka lil ħabib tiegħu Lażru. Bħala Alla li hu minn dejjem qajmu mill-mewt. Hekk ukoll leħenna għalina l-bnedmin u jagħti ħajja ġdida bil-mistera qaddisa tiegħu għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Osanna flori tasma. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Imbagħad qalilhom: għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana jint. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġin Imqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu li tant għandna bżonn
الليلة. احنا وليت محبوبين، نعملوا القلب، انتنوا الطلبة السلفاتسيوني تانا مسيرنا. اهلسنا نطلبك مولاي من كل دني، أتينا في الطيبة الهنينة تياك باċi في زميننا، هيك نكونوا هيلسا دايم مدنوب ومهارسة من كل انكويت. احنا نستناو ونتماو لينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو اللي عطل الأبوستل تياك نهليلكم سليم، نعطيكم سليم تياي تحارش لي دنوبيتنا، حارس لي الفيدة تالكنيسيا تياك، أتي أسلموا العقدة اللي ينترد فيه انت اللي تعيش في السلطان على ديم تا ديم. باċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom, għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li neħkidnu bit-tad-dinja, ħinja dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, stoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, ejt kelma waħda u ruħi tkun infej. Taqrabina ta' xewqa. Ġesu tiegħi. Jiena nemmen li inti tinsab tassew fis-sagrament tal-Ewkaristija mqazza. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħmqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalli qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla. واغفر لسنيور الله.
Nadurawk o Ġesu u imberkuk. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna fost il-membri tiegħu u li jgħix u li jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Bil-qalb inkomplu nitolbu għal xulxin. U għalhekk fl-aħħar tal-Qudiesa biex infakru li dik il-qabar baqa' vojt, il-Madonna talbet 3 Ave Marijiet. Imbagħad min irid minnkom nidħlu fil-kappella għall-aħħar ftit mumenti ta' talb f'dik ir-roqa art li għażlet il-Madonna biex twaslilna il-messaġġ. Int min int? Int fejn int? Għaddejt minn xi għaddejt, il-Madonna llejla qed tgħidlek ejja. U nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali, permezz tal-UTV. Intom f'qalbna u intom f'talbna minħabba das-santwarju għażiż. Għada, jekk Alla jrid, nitilgħu mal-isqof tagħna fuq l-għolja ta' Ammar. Nibdew fl-4:30, nagħmlu l-meditazzjoni tal-Via Sagra. Apprezzawh dak il-post, ma tkomx idea kemm gruppi l-iktar barranin jipprenotaw biex jitilgħu u jagħmlu l-Via Crucis u hemm fuq f'xenarju mill-iktar sabiħ skiet u natura tkun tista' tiltaqa' mad-divin. Il-quddies għalhekk se jkun hekk għada. 6:15 ta' filgħodu, 8:30, 10 ta' filgħodu, 11:15 u l-aħħar waħda tkun fit-3 ta' wara nofsinhar. Ma jkunx hawn quddiesa fil-5. Għaddu ftit il-kelma lil min tafu li jiġi dak il-ħin biex ikunu jistgħu jiġu f'quddies ieħor. Se jsir pellegrinaġġ minn Tapinu għas-Santwarju ta' Lourdes, id-dati huma f'Settembru mit-12 sas-16. Diġà nofsu mimli min se jiġi iddeċiedu u tkunu tistgħu tipprenotaw u tpoġġu d-depożit. Dawk in-nies li jixtiequ jieħdu sehem fil-liturġija tal-ġimgħa mqazza tista' tkellmu lil xi ħadd mis-saċerdoti jew xi ħadd mis-sisters. Dik il-qalb li hemm fuq dak l-artal tħabbat biex frott is-sawm ngħinu lid-djar tal-Ursolini f'Malta, hemmhekk fejn jagħtu missjoni l-ċkejknin ta' art twelidna u anke tal-barranin u ta' familji ta' reliġjonijiet differenti. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, bil-kirti fost in-nisa, u jbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, bil-kirti fost in-nisa, jbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Ġesu, għadisa Marija Umana, l-opalina timbi, issa fissija. Flimkien, Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkija, dinja l-ġimgħa tad-duluri, wieqfa kienet imbikkija. L-om ħdem bina fid-batija, fuq salib imdej.